Il-komplament tal-lejla it-tajba u merħba għall ħabarijiet ta' tminja fuq Television Malta kif sajtu segum mill-ġrajiet u l tal ħabarijiet Il-gvern se jkun qed ifassan liġi biex ikun assigurat li drittijiet ta' tfal qegħdin jitħarsu u anke se jagħmel l-emendi li hemm bżonn fliġijiet eżistenti. Dan tħabbar mill-Ministru Mary Luis Kolejro Preka waqt konferenza mtella mill-laqda tal-Foster Carers l'Appoġġ u l-Università ta' Malta li diskutiet fos idritti id ta' tfal li bħalissa tikunu fos fosterjati Il-detalji toni dimek. Il-ministru Meri Luis Kolejro Preka għalet li matul l s snin id-tfal li għandhom zonji nataw kura barra l-familja naturali taħħum ir-dopja. Wahda me raġunijiet għal lis jaktar soċjeta konxja tal-abbużi li jistaw jisiru fuq it-tfal ura jkunu rapportati jgħaktar kazi. Raġuni oħra li zdidu n-nisa li jgħabużaw mid droga u jkollom it Minkeja li sir kull sforz biex it nżammu jinżammu mal-familja naturali taħħom xorta jibqaw situazzjonijiet li kum meħtieċ li t-tfal jinħarġu mill-ambjent li jkunu għet jajxu fih. it li jittihdu mid-dar mux girfaj kollom minnħabba b'bows fiziku jikunu għafna drabi imbenġlin jista jkun kollok ħruq ta' sigaretti u impattiħor fuq il- fuq il-kondizjoni fizika taħħum. Jista jkun ikunu bil-ġuħ, maħmuġin, mod gravi, xarom maħmuġa ġifiri mod estrem l-bżonijiet tagħhom ta', ta edukazzjonijiet jiġu traskurati mhumiex jindbagħtu skola. Appuntamenti mediċi li għandhom mu miex jittieħdu għalihom. Dawn huma sitwazzjonijiet u mhux ikun hemm waħda minn daw wa imma kollezzjoni ta' fatturi f'daqqa. kja li żdiedu l-familji li jfosterjaw, il-bżonn ta' aktar familji li jgħatu stabilità meħtieġa l dawn it-tfal tibqa' ħtieġa kontinwa. Emanuel Seguna li trabba familja li fosterijatu jgħajt li għatma jinsa l-ġit li sarlu meta ta' ambjent stabli. Nikem ġej minn konferenza barra ma' internazzjonali li kienu nkerru kol. Li juhroċ il-punt li jahna l-attachment li jahna ma' daw il-nis li jahna belongs to that family. U naħseb dik ħadd ma jsajneħ jiena, laqgħa sekk inti u forsi ma' żmien ikun hemm xi problemi li inti toħroġ, in xorta tibqa' tiftakar fil-foster parent. L-appell ta' Emanuel Saguna huwa lil bord li jħossieb il-care orders m'għandux idum biex jieħu d-deċiżjonijiet neċessarji Mandux ikun hemm limitu ta' żmien sakemm wieħed għandu joqgħod fil-familja li fosterjatu u anke l vuċi ta' tfal għandha tinstema' aktar, speċjalment meta jittieħdu d-deċiżjonijiet biex it-tfal jiltaqgħu mal-familja naturali tagħhom. Il-Ministru ta' Solidarieta Soċjali Mary Louis Kolejro Preka fil-waqt li jurieti tħassib taħħad diffikultajiet li għattil ta' maħħom għalet li l-Gvernu għakommess li jara li drittijiet ta' tfal li kunum ħarsa. Għal dan il-għan il-Ministeru s rifassal pjana biex il-pajis ikollu l ġijiet neċessarji. Donatu vuċi li tfal ħalli l-vuċi taħħom tkun wahda effettiva, mux ħatti warbis jitkellem għal-jom. ħalli nassiguraw koll drittijiet taħħom billi konna iċ-Children's Act li konna u koll ċarter għatfall. Għanna l-pjanatu koll li nsaxhu l-foster correct li s-sal għed s-snin imman da ħafna bżonnijiet. Id-drittijiet ta' tfal fil-fostering kienu diskussi f'konferenza li t-tellat mill-landa tal-fostering l Poċ u l università ta' Malta.